It-tita filgħaxija l-Prim Ministru Roberta Bella nieda uffiċjalment l-ewwel High Performance Computer f'Malta li se jservi bħala l-qofol ta' D-Hub MT, iċ-Ċentru Ewropew għall-Innovazzjoni Diġitali ta' Malta. Il-Prim Ministru Roberta Bella sostna li din is-sistema se tgħin skoperti ġodda foqsma bħal intelligenza artifiċjali, il-bioteknoloġija, l-immodellar tal-klima, it-teknoloġija finanzjarja u l-avjazzjoni. Għalli dan qed isir f'mument kruċjali kif l-intelligenza artifiċjali u l-innovazzjoni xprunata mid-dejta qed jibdlu l-wiċċ ta' kull industrija. Li dan it-tragward teknoloġiku għandu wkoll tifsira simbolika billi jibgħat messaġġ qawwi liċ-ċittadin u lill-imsieħba internazzjonali li Malta qed tinvesti b'mod attiv fil-kapaċità u fil-kollaborazzjoni. F'dan il-kuntest irrifera wkoll għal Viżjoni Malta 2050 li qal li qed tmexxi l quddiem pjan komprensiv infassal biex jixpruna l-kwalità tal-ħajja u jsaħħaħ l-industri permezz tal-innovazzjoni, is-sostenibilità u trasformazzjoni diġitali. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li issa r-riċerkaturi Maltin għandhom l-għodda meħtieġa biex joħolqu jmexxu fl-era diġitali għaliex għal żmien twil l-aċċess għal dan it-tip ta' għodda kien possibbli biss barra minn Malta u bi spiża għolja. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett kofinanzjat minn fondi Ewropej se jgħin saħansitra liċ-ċivil biex jipprovdi riżorsa unika li ssaħħaħ il-kapaċità ta' Malta fl-innovazzjoni u r-riċerka.